U dawn they were like heroes, fil-fatt fl-1800 insemmi każ ieħor ta' wieħed nutar illi kellu xi jgħid għamel xi testament ta' xi waħda xieħa u t-tfal tagħha ġew jiġġieldu miegħu da fi żmien il-Franċiżi fl-imblokk. U dak kien jgħid viċin ta' ħazzab u kien joqgħod bej iż-żejtun u ħaltarxin, imma di ħarġet kienu minn ħazzabbar di xieħa li għamlet it-testament. U it-tfal tagħha ġi subien jew tlieta qalu li daħaq bija fit-testament għax ma ħallitx il-flus lilhom or whatever. Marru jiġġieldu għax imbagħad kellek ħafna armi fl-idej, għandek gwerra. U daħlu għandu u kalmu għax qalu jien ma tafx min jien, qalu jien kont dak li ġilit ħazzabbar kien eżanti mal-boundary, ma fej għandek il-Franċiżi. Ġu meta jħorġu l-Franċiżi, l-ol ma se jsibu ta' ħazzabbar qudiemhom. Taf kif jgħat ħazzabbar, għax inti għandek, da mux mill-belt ħerġin, dawn ħerġin mill-isla, mill-kottonera. Għallu jina, għallu salvajt il-ħazzabbar, għax meta ħarġu jien u sħabi iż-żazax zabbarin li ġilidna uqtinnijom u beżaw u reġaw daħlu. U n-nutar kien makak, għallu mux iż-zabbarin bis, għallu salvajt il-Malta kollha int, u għet minn dawk il-heroes il-li għet tiġġieled f'din il-gwerra li għanna, ħalli li mbagħad wara. Marju bżaħ, u he wants him punished, għallom tal-liġi għajjat fl-office, ma biex jikkalma dak il-ħin. Li kellek soldat Malti, issa għandek l-armata nerġa' ngħidlek tal-Ukraine bħalissa, u fili, int bħalissa lija, you're nothing, miskin, John. You are a person. Put me down a peg. Ara jien, as a middle-aged woman bħalissa, għandi rispett lejk, and so on. Jekk għandna Ukraine, jekk qegħdin bdiet gwerra fil-Ukraine. U inti issa jien qiegħda taħt l-art nieħu ħsieb itfa' u inti għatem barra u sparaw lek u laqtuk. Ir-rispett tiegħi lejk se jikber tenfold because you are my defense against the enemy.